Fir-razzetta Zizi illum hawn ħafna kwiet. Tgħid fejn hi Zizi? Zizi qiegħda għal kwiet fis-salott. Qed taqqad jigsaw puzzle kbira ħafna. Tgħidx kemm ilha għaddejja fuqha? L-istampa ta' din il-jigsaw puzzle hija tas-sema mimli kollu kwiekeb. Kemm hemm kwiekeb u kemm fiha biċċiet din il-jigsaw puzzle? Zizi mhux taqta' qalba u kważi lestieta kollha. Fadli la ssib l-aħħar 3 biċċiet. Imma l-aħħar biċċiet huma l-iktar diffiċli. Għax kollha għandhom l-istess kulur blu skur. Zizi qed tipprova biċċa, imma ma tidħolx. Tipprova oħra. Lanqas. Il-aħwax biċċa xogħol din. Baba ġabet daqsxejn te sħuna għal Zizi. Imma aħjar tħallija ftit tal-kwiet għalissa għax tgħidx kif inhi kkonċentrata biex tlesti din il-jigsaw puzzle. Zizi taqbad l-aħħar biċċa tal-puzzle. Tħares leha u iva, issibila posta. L-aħħar biċċa tal-puzzle ta' Zizi tidħol f'posta. Lestieta! Zizi lestiet il-jigsaw puzzle kollha. Proset Zizi, kemm ġiet sabiħa? Baba tersaq lejn Zizi u qed tgħidilha kemm għamlet biċċa xogħol sabiħa. Waqt li tofrila tazza te sħuna. Ara x'kombinazzjoni! Fuq il-mak tat-te ukoll hemm forma ta' stilla. Stilla safra. Stilla bħal m'hemm fl-istampa ta' Zizi. Kemmu sabiħ il-lejl illum. Zizi, Meme u Tetu ħarġu ftit sa barra u qed iħarsu lejn is-sema mimli stilel. Kemm hemm stilel kollha jleqqu u jiddu. Tetu ġab miegħu teleskopju. Teleskopju huwa bħal tromba kbira. Tuża biex tara fil-bogħod. Bl-Ingliż tissejjaħ teleskop. Tetu qed jgħid lil sħabu li qed ifittex l-ikbar stilla li hemm fis-sema. Tetu jibda jfittex. L-ewwel stilla, it-tieni stilla, it-tielet stilla. Il-laħwa Tetu! Ma jistax ikun toddhom kollha daqskemm hemm stilel fis-sema? Tetu jibda jgħajjat, sibta, sibta, sibt l-akbar stilla. Fejn l-istilla Tetu? Imma żomm ftit Tetu. Dik mhux stilla, dik ras Meme. X'kull waħda wkoll. Zizi qed tgħid lil sħaba li għalkemm Meme mhux stilla milli hemm fis-sema. Meme u l-ħbib tagħhom kollha xorta waħda huma stilel. Il-ħbib tagħna huma stilel li jiddu u jsebbħu ħajjitna. Illum is-sema fir-raħal ta' Zizi reġa' mimli sħab. Qed tarawh kemm hu gris. Hemm sħab gris iktar minn oħrajn u x-xemx ma tidher imkien. U qed iriegħed ukoll. Tisimgħuha qed tqattar ix-xita. U Zizi ippreparata qed tiftaħ l-ombrella biex żgur ma tixxarrabx. Il-qtar tax-xita qed jaħbad mal-ombrella ta' Zizi u jagħmel ħoss ħelu. Il-qtar qed jiżżerżaq minn fuq l-ombrella, jaqa' mal-art u qed jifforma la dajjar. Ara Ġiġi ma tantx hu kuntent li niżla x-xita. Ġiġi kien qed jilgħab barra u issa se jkollu jieqaf biex ma jixxarrabx. Zizi qed toffri lil Ġiġi biex jistken taħt l-ombrella tagħha. Ġiġi tgħidx kemm igorr. U qed jgħid lil Zizi li x-xita ddejqu u li x-xita telliflu l-pjaċir kollu għax ma jistax ikompli jilgħab barra. Imma tafu xiex tfal? Ix-xita mhijiex hemm għal xejn. Ix-xita bżonn juża ħafna. Meta tinżel ix-xita,
jikber il-ħaxix, jikber il-frott, jissaqqew il-fjuri. L-annimali tar-razzett ikollhom aktar x'jieklu u aħna ikollna arja friska wkoll. Gigi xorta għadu qed igorr li ma jistax jilgħab barra. Imma Zizi għandha idea. Zizi u Gigi jilbsu par boots u inċirata tax-xita. U hekk jistgħu joqogħdu jilagħbu u jieħdu gost fix-xita bla ma jixxarbu. Kemm qed jieħu gost Gigi jaqbes fl-għadajjar u jtajjar l-ilma. Anke Zizi l-lena tagħha tiġri fix-xita. Kemm qed jieħdu pjaċir. Ora kemm hawn pjaċir illum, il-ħbieb tagħna qed iħejju għal parata speċjali tagħhom. Baba u Meme qed iżejnu l-bibien tar-razzett b'girlandi magħmulin minn weraq tal-ħarifa. Tetu qed iġorr basket kbir mimli ġews lows u qastan, lest biex jitqassam. U wara Kika u Gigi qed iwaħħlu kartellun kbir li penġew huma. X'hemm miktub fuqu? Il-festa ta' San Martin. Nunu għandu l-kitarra f'idu u qed idoqq melodiji ferrieħa. Il-preparamenti lesti. Il-parata se tibda. Zizi sejra fuq quddiem u qed tmexxi l-grupp. Ara ġejjin il-ħbieb tagħna kollha bit-tbissima fuq wiċċhom. Tetu qed jimxi passi kbar. Baba qed tisfen u Gigi qed jimmarċa blura biex iġiegħel lil kulħadd jitħaq. Qed iduru madwar ir-razzett imżejjen, ixerdu l-ferħ u l-mużika. Zizi, Meme u Gigi qed jistennew il-karozza tal-linja. Il-karozza tal-linja ser tieħu lil Zizi, Meme u Gigi saċ-ċentru tar-raħal. Zizi u Meme sejrin ma' Gigi biex jixtru ħwejjeġ adattati għat-temp tal-ħarifa. Tal-linja fadlilha 5 sekondi oħra biex tasal. Ejja nodduhom flimkien. 1, 2, 3, 4, 5 waslet tal-linja. Kulħadd tela u l-karozza tal-linja tista' ssuq lejn iċ-ċentru tar-raħal. Zizi u sħaba jħobbu jirkbu l-karozza tal-linja, jieħdu gost iduru mat-triqat differenti tar-raħal. Zizi u sħaba jaslu fiċ-ċentru tar-raħal, fit-triq prinċipali fejn hawn ħafna ħwienet differenti. Zizi u sħaba qed ifittxu l-ħanut ta' tonina tal-ħwejjeġ. Emmu, ara fejnu, kemm jidher fi ħwejjeġ differenti kemm huma sbieħ. Gigi kif jidħol jilmaħ qmies kollha fjuri. Dik irid. Zizi qed tgħidlu li dik il-qmies tajba għas-sajf, mhux għal meta jkun qed jaqleb it-temp. B'dik il-qmies xorta se jħoss il-frisk. Meme qed turi lil Gigi flokkijiet bil-komma twila. Dawn huma aktar adattati għat-temp tal-ħarifa. Dan il-flokk huwa oranġju u dan il-flokk huwa kannella. Gigi, it-tnej li huma qed jogħġbuh? Iridhom it-tnej li huma. Zizi issa qed turih ħafna xalel biex jażel minnhom. Kemm hawn xalel differenti? Din ix-xalla kulur wieħed qisu gris. Imma din għandha żewġ kuluri, kannella u isfar. Din ir-rigata għandha kulur ħamrani u rigi lawn safrani. Din ħadra u bit-tikek aħdar ċar. U mbagħad din roża u b'disin kannella. Kemm qed jogħġbuh dawn ix-xalel lil Gigi. Iridhom kollha waħda għal kull ġurnata. Zizi qed tgħidlu li m'għandux għalfejn ikollu 7 xalel. Waħda jew 2
biżżejjed. Gigi jażel l-aktar 2 li jogħġbuh. Issa bil-flus li fadallu jista' jixtri umbrella u barboots. L-umbrella jista' juża biex tilqalu x-xita u ma jixxarrabx. U l-boots jista' jużah biex meta tkun ix-xita u jkun hemm la dajjar ma jxarrabx saqajh. Kemm huma sbieħ il-ħwejjeġ li għażilt Gigi. Gigi issa kuntent u ppreparat sew għall-ħarifa. Illum Zizi, Gigi u Nannu Mario qed jagħmlu camping. Post sabiħ f'nofs in-natura, siġar, ħaxix aħdar u ħafna arja friska. Bħalissa qed iħejju kollox biex jagħmlu barbecue żgħir. Zizi qed tpoġġi l-platti tal-karti fuq il-mejda. Proset Zizi. U Gigi qed iġib it-salzett. Le Gigi, it-salzett ma nikluħx nej. L-ewwel irridu nsajruh fuq in-nar. Imma mhux kwalunkwe nar. Meta mmorru camping, qatt m'għandna nqabdu nar mal-art jew qrib is-siġar. Dan jista' jkun perikolus ħafna u jikkawża nirien fil-kampanja. In-Nannu Mario qed juża barbecue żgħir biex iqabbad in-nar f'post sigur u magħluq. Ara, in-nar qed jaqbad u Zizi u Gigi qed jaraw mill-bogħod fejn hu sigur. Imma x'qed jagħmel Gigi? Qed tersaq viċin wisq tan-nar u dak itzok f'idejk. Aħjar le? In-Nannu Mario qed jispjega lil Gigi li rridu noqogħdu l-bogħod min-nar u ma nresqu xejn qrib in-nar għax hekk xi ħaġa taqbad, in-nar jista' jinfirex malajr ħafna. Hekk aħjar. It-salzett sar u Zizi, Gigi u Nannu Mario qed jieħdu gost jikluh flimkien. In-Nannu qed jgħidilhom li issa li l-iker sar u sajru kollox, iridu jistennew il-barbecue jintefa' għal kollox biex ikunu ċerti li ma ċemm nar jaqbad. Ara minn hawn għaddej, ara ħarsu, ġej lori il-pumpier. Qed jiċċekkja li kollox huwa sigur fil-kampanja. Zizi u Gigi qed ixejrulu bil-ferħ. L-għodwa tajba. X'enerġija għandhom Zizi u sħaba llum. Qed jilagħbu pulizija u ħallelin. U Tetu qed jipprova jaqbad lil Zizi. Imma hi ħafifa ħafna. Kika qed titħaq u tiġri warahom. Ara, ġej Grezzju tal-van. Illum il-van tiegħu ileq daqs mera. Grezzju jinżel biex iwassal pakkett fir-razzett u jħalli l-van ipparkjat barra. Tetu jħares lejn il-van u jara lilu nnifsu qed jirrifletti fil-van. Wiċċu jidher mawweġ u bitbissi ma daqsix. Zizi u Kika ġew jaraw ukoll u bdew jitqu. Zizi qed tgħidlu li jidher qisu xi ħadd differenti. Tetu qed jgħidilha li hu xorta Tetu jibqa' alla volja qed jidher differenti. U bleħenoli qabad jintroduċi lilu nnifsu. Jien Tetu, għandi sufi roża u bidnejja kannella. Beda jgħidilhom Tetu u kompla inħobb niġri u nilab u l-kulur favorit tiegħi huwa. Tetu waqaf jaħseb u qed jinduna li laqqas għandu kulur favorit jħobbhom kollha. U jien Zizi, introduċit lilha nnifisha Zizi. Inħobb insuq ir-rota ħamra tiegħi u l-kulur favorit tiegħi u l-aħmar. U Kika, jien Kika għandi kuluri aħmar u tgħidx kemm inħobb impenġi bil-kuluri. Il-ħbib tagħna qed jindunaw li huma l-koll differenti minn xulxin, kollha jidhru differenti, iħobbu affarijiet differenti u jafu jagħmlu affarijiet differenti minn xulxin. U huwa dan li jagħmilhom aktar speċjali għax differenti u uniċi. Il-ħbieb ta' Zizi lestew ix-xogħol li kellhom jagħmlu u bħalissa qegħdin fis-salott. Kulħadd qiegħed igawdi l-ħin tiegħu.
Nunu jħobb ħafna jaqra u qed jaqra ktieb kbir u sabiħ. Kika tħobb ħafna tpinġi u qed tpinġi ftit fjuri koloriti. U Gigi ma jaf se jagħmel. Gigi qed jiddejja. U meta jiddejja, Gigi jibda jdejjaq lil ħaddieħor. Nunu qed jgħid lil Gigi li għandu bżonn isib passatemp huwa wkoll. Kika wkoll taqbel ma' Nunu. Gigi għandu bżonn isib xi ħaġa li jieħu gost jagħmilha biex fil-ħin liberu tiegħu ikun jista' joqgħod jieħu gost jipprattika. Ara min hawn, waslet Zizi. Gigi qed jistaqsi lil Zizi jekk għandix xi passatemp għalih. U Zizi tkun pronta u tgħidlu li xi kultant biex insibu passatempi ġodda irridu nippruvaw affarijiet ġodda. Zizi tgħidlu: ejja mmorru mixja żgħira fil-kampanja, forsi nsibu xi ħaġa li toġbok. Barra, l-arja friska u l-ħsejjes tan-natura sbieħ wisq. Gigi qed jisma' l-asafar, qed jara l-fjuri, qed jilmaħ il-frif qed itiru qudiemu. Wow, ara kemm hu sabiħ dak il-farfett! Beda jgħajjad Gigi. Zizi tibda titbissem u tgħidlu: ara, forsi dan jista' jkun il-passatemp il-ġdid tiegħek tosserva n-natura u l-annimali. Gigi sab passatemp ġdid, josserva u jgawdi n-natura. U tafu x'jiġri? Issa, il-koll qed jieħdu gost flimkien josservaw in-natura, il-koll sabu passatemp ġdid. Kemm hu sabiħ meta naqsmu l-passatempi tagħna flimkien. Wasal il-ħin li l-ħbib tagħna jitrejqu naqra. Baba ippreparat snack bnina l kulħadd. Imma tetu llum qed jippretendi li hu T-Rex u għandu ġuħ kbir. Qed jagħmel roar u jipprova jikdem tuffiħa sħiħa f'daqqa. Attent tetu, snienek mhumiex kbar daqs ta' T-Rex. Baba għandha idea għal logħob divertenti. Għandha żewġ ċriki, wieħed aħdar bħal weraq u l-ħaxix u wieħed aħmar bħal laħam. Għandha wkoll xi stampi ta' dinożawri. Il-logħba hi li jaqtaw x'kien jiekol kull dinożawru. Iċ-ċirku l-aħdar huwa għall-erbivori li jieklu l-ħaxix. Iċ-ċirku l-aħmar huwa għall-karnivori li jieklu l-laħam. L-ewwel dinożawru huwa it-Tyrannosaurus Rex. B'dawk is-snin kbar u jaqtaw, x'taħsbu li kien jiekol? Il-ħaxix jew il-laħam? Gigi jafa tweġiba? Gigi ipoġġi lit-T-Rex fiċ-ċirku aħmar. Proset Gigi! It-T-Rex kien karnivoru, jiġifieri kien jiekol il-laħam. Issa stampa oħra. Dan huwa Stegosaurus, b'dawk qishom weraq kbar fuq daru. Tetu qed iħares lejh b'attenzjoni. Qed jinnota li rasu hija żgħira ħafna u ħalqu qisu munqar. Mhux tajjeb biex jiekol il-laħam? Tetu jaħseb li kien jiekol il-pjanti. U għandu raġun. Poġġa l-istampa fiċ-ċirku l-aħdar. Id-dinożawri li kienu jieklu l-pjanti jissejħu erbivori. Issa jmiss it-Triceratops. Gigi ħares lejn il-qrun kbir tiegħu. Imma mbagħad jara ħalqu. Jidher b'saħħtu biex jaqta' l-weraq u l-frijej. Iva ta' fiċ-ċirku l-aħdar huwa erbivoru. U l-aħħar wieħed il-Velociraptor. Tetu jara dwiefer kbar u puntati. Dak żgur ma kienx jużah biex jaqta' l-ħass. Poġġih fiċ-ċirku l-aħmar. Dan id-dinożawru huwa karnivoru. Il-ħbib tagħna qed jistrieħu fuq il-ħaxix quddiem ir-razzett. Qed iħarsu lejn is-sema, jieħdu gost jaraw is-sħab miexi bil-mod.
F'daqqa waħda, farfetti kolorit itir minn fuqhom. U fil-għoli fis-sema jaraw għasfur għaddej il-fuq. Kemmu sabiħ li t-tir qed jgħidilhom Gigi, jien irrid intir ukoll. Qabeż Tetu mimli enerġija. Tetu ddeċida li jrid jilab daqs li kieku qed itir u wkoll. Fetaħ dirajh bħalli kieku huma ġwienaħ kbar. Beda jiġru jidur lawn u lemm, qed jagħmel il-ħosta magna. Vrum! Tetu qed jimmaġina li hu ajruplan. Qed itir fis-sema, qed idur u jdur, jgħaddi minn bejn is-siġar. Zizi qed tieħu gost tara lil Tetu u tiddeċiedi li tingħaqad miegħu. Imma hi mhux sa tkun ajruplan. Zizi hija farfett ħafif u kolorit. Ara kemm hi ħelwa, qed ittir bil-mod minn fjura għall-oħra. U issa, ara minn ġej Gigi. Gigi mhux ajruplan u lanqas farfett. Gigi qed jaħseb li hu naħla żgħira, maġla u mimlija enerġija. Qed jagħmel ħosta bżz bżz u jtir minn posta l-ieħor. Il-ħbib tagħna jinsabu fil-park tar-raħal ta' Zizi, qed jilagħbu noli. Issa jmiss lil Tetu jott, qed jagħti għajnejh u jott bleħen oli. 1, 2, 3. Zizi, Baba u Kika jiġru biex isibu l-aħjar post fejn jistaħbaw. Zizi qed tistaħba wara ż-żurżieqa u Kika qed tarawha lil Kika. Kika titla bil-qiegħda fuq il-bandla. U Baba? Baba ssib post perfett, ħadd mhu se jsib hawn. Tetu il-lesti milli jott. 10, lesti jew, ġej. Tetu jaf ifittex ħafna. Lil Zizi isiba mill-ewwel u lil Kika wkoll. Issa jmiss lil Baba. Qed ifittxu u jfittxu. Imma Baba mkien mu tidher. Għaddew 5 minuti, 10 minuti, lil Baba għadhom ma sabuhiex. Zizi donna ser tibda tinkwieta. Baba ma nistgħux insibuha. Zizi qed tħeġġeġ lil sħaba biex jieqfu jilagħbu u l-koll flimkien ifittxu lil ħabiba tagħhom Baba. Ma jmurx Baba ġrala xi ħaġa u qiegħda fil-bżonn? Dak hu ġest sabiħ u tajjeb ħafna. Il-ħbieb malar jibdew ifittxu bħala tim. Baba, fejn int? Qed isejħilha Tetu. Baba, Baba! Qed tajjat Kika. Zizi qed tisma' xi ħsejjeż ġejjin minn ħdejn is-siġar. Bil-mod il-mod tersaq lejn is-siġar il-kbar. U hemmi Baba. Baba tant sabet post tajjeb fejn tistaħba u tant damet mistoħbija li spiċċat marret għajnejha biha u raqdet. Kemm qed jiddispjaċiha Baba li inkwetat lil sħaba. Baba qed tiskuża ruħha ma' sħaba. L-aqwa li ħadd ma weġġa jew intilef, qaltilha Zizi, u l-ħbieb tagħna jitanqu waħda kbira flimkien. Il-ħbieb tagħna jinsabu fil-ġnien. Meme li tħobb ħafna l-eżerċizzju għandha idea għal-logħba ġdida. Ħbieb, tajjed Meme, ejja nilagħbu logħba flimkien, ejja nilagħbu dawra durella. Kulħadd qed jifraħ kemm iħobbuha din il-logħba. Il-ħbieb jaqbdu idejn xulxin u jagħmlu ċirku kbir. Meme, Gigi, Zizi u Nunu
jibdew iduru bil-mod, imbagħad aktar maġġel u jibdew ikantaw. Dawra durella, qabża zigarella, qed iduru u jduru. ċof tal-bellus, ċaqċaqilu lill-arus. U l-ħbieb tagħna jkomplu jduru. Għaxxa, għaxxa, issa kulħadd jitbaxxa. U kulħadd jitbaxxa. X'logħba sabiħa. Ejja nerġgħu, jajja Ġiġi, din id-darba aktar maġla. Huma jerġgħu iqumu u jagħmluha darb'oħra. Iduru tant malajr li xarhom itir mar-riħ. Wara ftit, Nunu qed iħossu ftit stordut, rasu qed iddur bih. Kemm qed jieħdu pjaċir. Illum huwa jum importanti ħafna, għax illum Tetu jagħlaq sninu. Imma hekk kif qiegħed idur fir-razzett, Tetu qed iħossu ftit waħdu miskin. Jidher li sħabu kollha nsew li llum huwa jluq sninu, lanqas awguri waħda marċieva. Id-dar tar-razzett hija mudlama u kwieta. Tetu jieħu nifs twil u jagħmel pass il ġewwa. F'daqqa waħda, id-dawl kollha tal-kamra jinxtelu f'daqqa u minn wara l-kaxxi tal-karti jaqbżu Baba, Kika u Zizi. Sorpriża! Awguri Tetu! Jgħidu l-koll f'daqqa waħda bid-bissima li ma bħala. Tetu jieħu qata, imbagħad wiċċu jinbidel ferħ kbir. Ma kinux insewh, kienu qed iħejju festin sorpriża għalih. Mal-ħitan hemm il-bnadar ikkoluriti mdendlin u fuq il-mejda hemm ftit frott tajjeb u meraq frisk. Awguri Tetu! Il-festin tal-ħbib tagħna jinsab fl-aqwa tiegħu. Issa wasal il-ħin għall-logħba speċjali li ħejjit Baba. Din hija l-logħba tal-kuluri u l-mużika. Ir-regoli huma sempliċi. Meta ddoq il-mużika, kulħadd irid jisfen. Meta l-mużika tieqaf, Baba tajja isem ta' kulur. L-ewwel wieħed li jaqbeż fuq dak il-kulur jibqa' fil-logħba. Baba tafas il-buttuna u tibda l-mużika. Kika qed tisfen, Zizi taqbeż il fuq l-isfel u Tetu qed jagħmel żifna tad-daħq bidejh. F'daqqa waħda, il-mużika tieqaf. Aħmar! Tajjad Baba. Kika u Zizi jiġru malajru jaqbżu tnejn flimkien fuq it-tapit l-aħmar. Tetu jasal tard u jaqbeż biżbal fuq it-tapit il-blu. Oh, tgħid Baba bid-bissima. Tetu, inti nqbad fuq il-blu. Tetu jaf li tilef dan ir-round, imma mhux qed jirrabja. Le. Tetu jitbissem u jmur bil-qiegħda mal-ġenb biex iħares lejn sħabu. Min hemmhekk jibda jċabċab u jagħmlilhom il-kuraġġ. Il-logħba tkompli bejn Kika u Zizi. Illum it-temperatura hija ftit għolja mhux ħażin, imma xorta waħda l-ħbieb iddeċidew li joħorġu. Illum il-jum tal-festa tar-raħal tagħhom u l-koll jafu li dan ifisser spettaklu kbir. Baba, Nunu, Zizi u Kika inġabru flimkien fuq il-ħaxix tal-bitħa u bdew jisimgħu b'attenzjoni. Zizi għalqet għajnejha u bdiet titċaqlaq min-naħa l-oħra mar-ritmu tat-tambur. Kika għamet bil-wieqfa u għamlet ta' parsi qed iddoq trumbetta maġika tonfoħ bisħieħ. Il-ħbieb bdew jisfnu flimkien taħt l-istilel. Tant kienu ferħanin b'din il-mużika tas-sajf li lanqas bdew jaraw il-ħin itir. F'daqqa waħda il-mużika waqfet. Kwiet. Il-ħbieb tagħna waqfu jisfnu u ħarsu l-koll flimkien lejn is-sema. Imbagħad bum! Is-sema minn dlam saret mimlija kuluri. Murtal kbir kien għadu kif infaqa' u s-sema ntliet bistilel ħomor li bdew jinżlu bil-mod. Imbagħad tela ieħor. Bum!
Din id-darba in-nar kien aħdar u blu, jisfen u jtebteb qisu djamanti fl-arja. Il-lejl tal-festa kien l-aqwa lejl tas-sajf kollu. L-ewwel ġurnata tal-vaganzi tas-sajf waslet fir-razzett. Il-ħbib tagħna tant huma eċitati li lanqas setgħu jorqdu bil-lejl. Inġabru fil-bitħa biex jiddeċiedu x'ser jagħmlu f'dan is-sajf twil u sabiħ. Jien irrid immur skola sajf, tgħid baba b'entużjażmu waqt li tiftaħ il-baskett roża tagħha. Irrid niltaqa' ma' ħbieb ġodda u nitgħallem impinġi bl-ilma u l-pnietzel. Baba b'attenzjoni tpoġġi kaxxa tal-kuluri u fardal żgħir ġol baskett tagħha biex ma tħammitx ħwejjiġa. Tetu jaqbes u jolli idu. U jien nixtieq nagħmel ħafna picnics, kull darba immur post differenti mal-familja taħt is-siġar fil-kampanja. Tetu jaqbad il-baskett blu tiegħu u jdaħħal fih żewġ panini mimlijin, tuffieħa kbira ħamra u fl-ixkun ilma frisk. Kika tgħidilhom li biħsiebha tmur Tom għax il-baħar tħobbu ħafna. Jien irrid immur Nom u nitgħallem nodos, tgħid Kika waqt li tippakkja malja u xugaman kbir ġol baskett l-isfar tagħha. Imbagħad tersaq Zizi. Il-baskett tagħha kien diġà mimli. Tafu xiex, dan is-sajf huwa twil biżżejjed biex nagħmlu dan kollu flimkien. Imma f'kull avventura li mmorru qatt ma rridu ninsew dawn it-tliet affarijiet importanti: in-nuċċali tax-xemx, il-kappell u l-krema tax-xemx jew sunblock. Il-basktijiet tagħhom issa lesti u l-avventuri tas-sajf tagħhom jistgħu jibdew.